Malta saret iżjed interessanti għall-investiment dirett barrani skont l-aħħar stħarriġ ta' Ernst Young. Waqt il-konferenza tal-EY f'Dar il-Mediterran ġew ippreżentati r-riżultati li b'interess fost investituri u kapijiet eżekuttivi fost oħrajn ta' kumpaniji li investu f'pajjiżna. Minn dan l-istudju ħareġ li fuq is-sena l-oħra Malta żiedet l-interess fiha għall-investiment u fil-fatt ir-rata issa telet għal 59%. Aktar minn nofs l-investituri jiġifieri 56% iħossu li jew Malta id-daqs l-Ewropa jew sansitra iżjed attrajenti għall-investimenti minħabba fatturi teknoloġiċi. Ġie notat li bosta kumpaniji qed iżidu l-investiment fit-taħriġ u fit-titjib tal-ħiliet tal-ħaddiema. Fil-waqt li dak li kien bħala ta' tħassib għal min iħaddem, jiġifieri n-nuqqas ta' ħiliet, naqas kif juri dan l-istħarriġ meta mqabbel ma' sena qabel. Fil-fatt ma' żewġ terzi ta' dawk li wieġbu f'dan l-istħarriġ qalu li r-rata ta' ħiliet f'pajjiżna hi favorevoli biex tinvesti f'Malta. L-inflazzjoni tibqa' l-akbar impatt tal-investituri. Iżda ma' tliet kwarti minnhom iħossu li f'pajjiżna ma kien hemm l-ebda bidla hekk kif baqa' jkun hawn l-istabbiltà. Dan partikolarment sar fl-istussidjar fil-prezzijiet tal-enerġija li wassal għal prezzijiet stabbli fil-kontijiet anke għall-investituri li operaw f'Malta. Aktar minn żewġ terzi tal-investituri f'pajjiżna wieġbu li sa 10 snin oħra jibqgħu jaraw lilhom infushom jinvestu f'Malta. L-investituri li wieġbu fl-istħarriġ tal-EY qalu li t-turiżmu, il-gaming u l-intelligenza artifiċjali huma tliet setturi li mistennija jesperjenzaw tkabbir fil-5 snin li ġejjin. Fil-fatt bosta investituri wieġbu li qed iħarsu biex jinvestu aktar fl-intelligenza artifiċjali, settur emerġenti. Is-sostenibilità hija aspett importanti għall-investituri. B'aktar minn nofs l-investituri daħlu fl-istrateġija operattiva tagħhom prinċipji ambjentali fost oħrajn.